Askem jinħaj jieti l-mulej il-mewt tal-midne jina marriċ jista joġobni li jerġa lura mit-triq ħażina u jibda jgħix. Għatuni widen u wersu lejja jisimaw leħni u tieħdu r-ruħ patna nel-makom li b'qalbejjem dini jimħabti skont il-wedjiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, illum l-aħħar ġimgħa qabel il-ġimgħa mqazza pajjiżna nagħmlu t-tifkira devozzjonali tad-duluri ta' Omna Marija Santissima, Marija li kienet wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu. Nitolbu l-mulejjenna ħalli hekk niftakru wkoll li kull meta aħna inħossuna fuq is-salib jew xi ħadd u minnu iħossu fuq is-salib ma' ġembna żgur jkun hemm din l-omm li tfarraġna u li ttina l-għajnuna tagħha. Fl-irħula tagħna u l-bliet tagħna il-lejla ssejjer il-proċessjoni tad-duluri jekk nagħmel appell lil kulħadd biex nieħdu sehem f'dan il-mument speċjali ta' grazzja. Il-proċessjoni tfisser li rridu nimxu aħna kif aħna fiżikament mixjejn wara xbija tal-umtana tas-sema hekk fil-ħajja tagħna rridu nimxu warajja. Irridu nibnu ħajjitna fuqha, irridu nimitaw l-eżempju tagħha, irridu nkunu qrib tagħha, li kienet dejjem qrib ta' bena Ġesu saħansitra fuq il-Kalvarju. Ejja għalhekk eżis ħuti nitħejja għal din l-Ewkaristija mqazza billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijietna. Int li bimħabba kbira il-qajt l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Int li ftaħt il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li dejjem lest li taħfrinna ħtijietna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal ruħuna George Gallia. Nitolbu. U Alla, fil-ħsieb moħbi tiegħek inti rid tittemm il-passjoni ta' Kristu ibnek fil-membri tiegħu imġarbejn minn niket tal-ħajja u minn hemm bla qies. Kif rid li l-omm imnikta ta' ibnek tieqaf ħdejn is-salib tiegħu waqt li kien imut, hekk għatililna biex bħala aħna dejjem nieqfu maħutna fit-tiġrib tagħhom ħanruhom imħabbitna u nkunu ta' farraġ għalihom bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Ma nismax ħlief taqsis il-kotra, biża' madwari kollu. Ixluh, ħanixluh, jgħidu saħansitra ħbibi kollha, ifittxu l-qerda tiegħi. Għandu mnejn jitqarra u nelbuh, ta' kollox nitħallsu minnu. Il-mulej miegħi bħal raġel qalbini, għalhekk dawk li jagħmlu għalija jotru, ma jagħmlu xejn. Jitħawdu bisħieħ għax ħsiebhom ma jseħħx, għajb għalihom li ma jintasaqat.
Int mulej tal-eżerċti li tġarrab il-ġust, li tara l-ġewwini u l-qalb, ħallini nara l-vendetta tiegħek kontrihom, għax fidek ħallejt il-kawża tiegħi. Għannu lil-mulej, faħru lil-mulej, għaliex ħajjet l-imsejken ħelisa minit il-ħżina. Il-kelma tal-mulej. Fil-għena tiegħi lil-mulej sejjaħt u semani. Fil-għem tiegħi. Inħobbok mulej qawwa tiegħi, il-mulej blata tiegħi, fortizza u ħellis tiegħi, Alla tiegħi, sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi, qawwa tas-salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi, insejjaħ il-mulej li ju ta' min faħru u nkun meħlus mill-edewwa tiegħi. Fil-għem tiegħi lil-mulej sejjaħt u semani. Imwieġ tal-mewt ħakmuni, widien tal-bizza werbruni, ħbula tal-imwiet dawruni, ġbiek tal-mewt inqaleb fuqi. Fil-għem tiegħi l-mulej sejjaħt u semani. Fil-għem tiegħi l-mulej sejjaħt, tlabt il-għajnuna l-alla tiegħi u sama leħni mit-tempju tiegħu, fudneħ waslet il-għajta tiegħi. Fl-għem tiegħi l-mulej sejjaħt u semani. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja, inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien il-Lowt reġgħu qabdu l-ġebel biex iħaġġru lil Ġesu. Imma Ġesu qalilhom: kien hemm ħafna emejjel tajba li jiena wrejtkom mingħand il-Missier. Qal li m'emejl minnhom tridu tħaġġruni? Weġbuh il-Lowt: mhux għal xi emejl tajjeb irridu nħaġġruk, iżda minħabba d-dawwa li dajt u għax int li m'intix ħlif bniedem qiegħed tagħmel lilek innifsek Alla. Qalilhom Ġesu: fil-liġi tagħkom m'hemmx miktub jiena għedt intom Allat. Issa jekk il-liġi ssejjaħ Allat lil dawk li waslet ilhom il-kelma ta' Alla u l-Iskrittura ma tistax titħassar, mela lili lill-Missier ikkonsagrani u batni fid-dinja, kif tgħiduli qiegħed tidej għax għedtilkom li jien bin Alla? Jekk jien minix nagħmel l-emejjel ta' Missieri temnunix, imma jekk qiegħed nagħmilhom, jekk ma temnux lili, għall-inqas emnu l-emejjel biex kunu tafu u tarfu li l-Missier huwa fija u jiena fil-Missier. Għal darb'oħra fiċċew li jaqbduh, immu ħarbilhom minn taħt idejhom u raġa' mar in-naħa l-oħra tal-Ġordan fejn qabel kien hemm Ġwanni jgħammet u baqa' hemm. Kienu ħafna dawk li marru ħdeeh u qalu: Ġwanni ma għamel l-ebda sinjal, imma kollu minnu kull ma qal Ġwanni fuq dan il-bniedem, u hemmhekk ħafna emnu fih. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżis ħut il-kol kemm aħna fil-ħajja tagħna ngħaddu minn mumenti diffiċli. Mhux hekk il-ħajja kif ngħidu nżulu tlajja u allura eżis ħuti fil-ħajja tagħna id-tbatija kultant iġġib f'moħħna ħafna domandi. Mhux hekk. Id-domanda l-kbira pereżempju, is-silenzju ta' Alla quddiem id-tbatija tal-bniedem.
Pero x'ħan nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab, eżis ħuti. Ukoll naraw is-silenzju tal-Alla. Ġesu li fuq is-salib ħassu abbandonat minn Alla. Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Però mbagħad b'fidi kbira missier nerħi ruħi fidejk, eżis ħuti. Kull bniedem fid-dinja jgħaddi mis-slalib u mid-tbatija, kull bniedem. U hija domanda li kienu qogħdu nistaqsu għaliex tkissirna, għaliex id-tbatija, għaliex is-skiet ta' Alla quddiem id-tbatija. Però eżis ħuti Alla mhuwiex sieket ta' quddiem id-tbatija. Tgħiduli Alla x'jagħmel quddiem id-tbatija tal-bniedem, tafu x'jagħmel? Alla jsejjaħ lili u lilek biex inħobbu. Il-bniedem li jħossu lonely fit-tbatija, jħossu waħdu, it-tbatija tifnieħ. Il-bniedem li jħossu maħbub fit-tbatija ma jaqtax qalbu, eżis ħuti. Walla ma jrid il-ħadd tibatu waħdu fit-tbatija ta'. Naħseb illum f'dal-jum tad-duluri hemm riflessjonijiet importanti ħafna x'għandna nagħmlu. L-ewwel nett eżis ħuti, kemm nixtieq nagħmel appell minn qalbi, kemm nixtieq ngħajjat għajta ħanejtek li tismagħha l-irkejjen kollha tad-dinja, ma nġalu l-ħadd ibati. Ma nġalu lil ħadd ibati. Hawn biżżejjed batija u hawn biżżejjed slaleb. Jekk hawn xi ħadd minna li qed iġiel xi ħadd ibati, nieqfu issa. Eżis ħuti, Alla ma jridx li nġalu l-ħadd ibati. U għal-ikbar dnub li nistgħu nagħmlu, m'hemm l-ebda ħaġa li taqsam qalb Alla daqs meta jara lil uliedu iġalu l xulxin ibatu, eżis ħuti. U fuq hekk għad jiġġudikana ta'. U nġalu l xulxin imbatu kemm b'azzjonijiet pożittivi bi kliemna b'emielna. Eżis ħuti li Alla ma jridiex. U kemm bin-nuqqas temejl. Meta nistgħu ngħinu lil xi ħadd fit-tbatija u ma nenugħx. Dan ma jridux Alla, eżis ħuti. Dan iweġġa' qalb Alla. Dan huwa l-ikbar dnub, eżis ħuti ta'. L-ikbar dnub meta nġalu l xulxin imbatu jew meta nkunu nistgħu ngħinu l xi ħadd fit-tbatija u ma nenugħx. Kif nistgħu nkunu uliet l-om tagħna tas-sema ili waqfet ħdejn is-salib ta' Ġesu, eżis ħuti, kif nistgħu? Kif nistgħu ngħidu aħna nsara jekk quddiem it-tbatija tal-bniedem ma nagħmlux ħelitna biex intaffu dik it-tbatija, biex min qed ibati ninnuh iħossu maħbub, eżis ħuti. Dak li jitlob minna l-mulej illum f'dil ġurnata tant għażiża. Ejjew nuru mħabba lejn xulxejn. Ejjew nwaqfu dik it-tbatija li nistgħu nwaqfuha, eżis ħuti. L-ikbar tbatija li teżisti fid-dinja mhux id-diżastri naturali ta' għax dawk huma frott tan-natura, ħanejtek in-natura dgħajfa tagħna u n-natura ta' madwarna. L-art batija l-gwerer. L-art batija l-faqar. Li l-bniedem jista' jagħmel xi ħaġa biex iwaqfu ma jagħmilhiex, eżis ħuti. L-art batija meta nweġġew qalb xulxejn. Ejjew eżis ħuti llum nitolbuh bil-qalb il-mulejta biex niftħu għajnejna u biex ma nħallux u xek ma nġalux il-min ibati biex ngħinu lil min qed ibati bl-imħabba tagħna. Eżis ħuti u biex meta nistgħu nagħmlu xi ħaġa quddiem it-tbatija tal-bniedem nagħmluha. Fuq kollox ma nħallu l-ħadd ibati waħdu kif għamlet om tagħna Marija fuq is-salib, fuq il-Kalvarju u xek waqfet ħdem bina Ġesu. Ejjew aħna wkoll nieqfu quddiem u ma ħutna li jkunu qegħdin ibatu għax dan il-mulej jistennieh minna ta'. Infatti fuq hekk għad jiġġudikana. Kont bil-ġuħu tmajtuni, kont bil-għaċċu sqejtuni, kont barrani u l-qajtuni, jew alla ħares qatt bil-maqlub. Kont bil-ġuħu ma tmajtunejx, kont bil-għaċċu ma sqejtunejx, kont barrani u ma l-qajtunejx, kont teru ma libbistunejx, kont maritu fil-ħabs u ma ġejtux iżuruni. Ejjew eżis ħuti llum inżommu ċara quddiem għajnejna dal-messaġġ qawwi u xek tal-fidi tagħna li nuru mħabba lejn xulxejn, mod speċjali lejn min hu mwarrab, lejn min qed ibati,
lemmin jeħtieġ u xek l-għajnuna u l-imħabba tagħna fil-mumenti ta' tbatija. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Ħuti Eżies, Kristu tabba f'ġismu bidnu bietna sa fuq il-għowda tas-salib biex aħna mmutu għad-dnub u ngħixu għall-ġustizzja. Inroddulu ħajr għax fil-ġrieħi tiegħu sibna l-fejqan tagħna u ngħidulu mulej tiġi saltnatek u l-ġustizzja tiegħek flimkien. Għall-Knisja fl-artijiet tal-missjoni biex tagħti xhieda kuraġġjuża tal-Evanġelju tal-ħelsien lill-foqra u l-batuti nitolbu mulej tiġi saltnatek u l-ġustizzja tiegħek. Għal bnedmin kollha li jsofru moħqrija u inġustizzja u ma għandhomx min jaqbes għalihom nitolbu mulej tiġi saltnatek u l-ġustizzja tiegħek. Għal ħutna li huma l-siera tal-vizzju tad-da biex isibu kuraġġ u appoġġ fl-isforzi tagħhom ħalli ma joffendux lilek nitolbu mulej tiġi saltnatek u l-ġustizzja tiegħek. Għalina biex ma nkunux kaġun ta' tbatija bl-atteġġjament tagħna mal-proxmu nitolbu mulej tiġi saltnatek u l-ġustizzja tiegħek. Talba li nixtieq inżejt eżis ħuti għal dawk ħutna li forsi ma jitkellmux bejniethom. Hija mod kif tweġġa' qalb ħaddieħor ukoll li ma tkellmux ta'. U x'hekk allura li ma tkellemx il dak li jkun ifisser li inti tirrifjuta li tħalli l-Alla jinqeda bejk biex iwassal imħabbtu għandik il-persuna. Ejjew nagħmlu kuraġġ. Ejjew f'dal ġranet tant eżis jekk hemm xi ħadd li ma nkellmuhx naqbad it-telefon u ngħidlu isma' issa fil-passat forsi nqasna l-xulxejn. Naħfru lil xulxejn u nimxu l-qudiem. Ejjew nkunu nsara veri. Ejjew impoġġu l-imħabba fid-dinja li hija tant nieqsa mill-imħabba. Ejjew aħna nkunu nsara veri. Eżis ħuti. San Ġwan tas-Salib li kien jgħid sentenza qawwija ħafna. Fejn m'hemmx imħabba, poġġi l-imħabba u ssib l-imħabba. U ssib il-paċi ta' qalbek ta'. Issib il-paċi ta' qalbek iktar ħaġa li għandna bżonn eżis ħuti. Ħanieqfu ftit fiskiet. Jekk nitolbu għal ħutna ħafna, anzjani morda, persuni bi bżonnijiet speċjali li qegħdin isegwu dil-quddiesa u ħafna oħrajn, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, ħutna li jitolbuna nitolbu għalihom, ħutna li għaddejjin minn xi mart mentali li għandhom bżonn l-imħabba tagħna eżis ħuti. Mart mentali ta' depressjoni jew mart ieħor, mument mudlan fil-ħajja nitolbu għalikom eżis ħutna, nitolbu għal ħutna l-emigranti. Ejjew fiskiet lil mulej nofrulu it-talba tagħna. Ħen mulej qalu li jidek weħlishom minnu nuqqas ta' fidi fil-qawwa tiegħek lis-salva. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħniena tiegħek mulej, ilqa l-offerti ta' din il-familja tiegħek u bdilhom fis-sagrament tal-fidwa tal-bniedem. F'dan is-sagrament tal-fidwa ħdejn l-artal tas-salib kienet imsieħba bil-qawwa kollha ta' qalba il-Verġin Marija bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għaliex int, fl-erf tal-providenza tiegħek, ridt li jom ibnek tkun wieqfa ħdejn is-salib u hekk ittemm ix-xbijat tal-imoddi u tagħti xhieda ġdida ta' ħajja. Hemm ħdejn is-salib il-Verġin Marija tiddi bħala Eva ġdida biex kif kienet mara li tat sema fid-dnub, hekk ukoll mara wkoll li tagħti sema ħajkollna l-ħajja. Hemm ħdejn is-salib laqet bimħabba ta' lil bnedmin imxerda li bil-mewt ta' Kristu kienu reġgħu inġabru flimkien u hekk temmet il-misteru tal-Sion. Hemm ħdejn is-salib kienet ġbija tal-Knisja, l-arusa ta' Kristu. Il-Knisja li hija tikkontempla l-Om Verġni qalbina iżżomm sħiħa l-kelma li tat lill-arus tagħha, lan beżza mit-teddejt u lanqas imfarka mill-persekuzzjonijiet. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi il-ġism. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, id-demm imqaddes Sidna Ġesu Kristu. Dan hu l-misteru tal-fidej, kull darba li nieklu dal-ħobż u nixorbu dal-kalċi inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba
flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħuna George Gallia. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti nistaqsikom mistoqsija li nistaqsija lili nnifsi wkoll ta' meta kienet l-aħħar darba li qed sorry lil xi ħadd, skużani jaħfirli. Jew meta kienet l-aħħar darba li ħfirt lil xi ħadd. Il-bniedem li mhux kapaċi jitlob maħfra u jaħfer huwa bniedem li ma jistax ikun nisrani ta' għax aħna nisbaljaw u nonqsu lil xulxejn eżis ħuti. Tkun parti minn ħajjitna il-kapaċità li ngħid sorry, ngħid aħfirli bil-qalb u li naħfer eżis ħuti għax nisbaljaw u nonqsu lil xulxejn ta' bnedmin l-aħna. Nagħmlu ħelitna biex ma nweġġewx lil xulxejn, però ninduna li żbaljajt mhux nagħmel ta' biruħi ma ġara xejn. Dik il-ferita li nkun għamilt fil-qalb jista' jfejjaqa biss minn għamilha eżis ħuti ta' hekk biss tfieq. Ejjew eżis ħuti nkunu nsara veri. Ejjew niżeraw fid-dinja żerija tal-imħabba vera, dik li għallimna Ġesu minn fuq is-salib, dik li tallimna l-Omm tagħna Marija u li nesprimu b'mod tant sabiħ fit-talba tal-Missierna. Ejjew ngħidu bil-qalb, Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidejl lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
blaħina ħarsi kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu twajjeb ħaferu Ġesu tiegħi mara bilek salib ħarax fuq spallek kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu twajjeb ħaferu Ġesu tiegħi idejk milli fed dawk l-imsiemer tal-ħadid kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu twajjeb ħaferu Kem tassew għandna x'ngħidulu grazzi lil Mulej Jeżus Ħuti ta' dak kollu jagħmel magħna ta' kull Ewkaristija Jeżus Ħuti. Dal-mument għażiż ta' grazzja ejjew nqummu bil-wieqfa u nsellmu lil Ġesu msalla palina billi ngħidu nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nitolbu issa li tqarbilna bir-ran tas-salvazzjoni fiċ-ċokuntana nitolbuk Mulej biex l-Ispiritu Paraklitu jimla l-Knisja tiegħek u jsawwab bil-kotra fuq il-ġnus kollha u jissawwab bil-kotra fuq il-ġnus kollha għax dan kiseb Kristu il-Qasis il-Kbir tagħna bis-sagrifiċċju tas-salib waqt li ommu kienet imsieħba fil-passjoni tiegħu u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħanejdu bil-qalb issa 3 Ave Marjiet fġieħ 3 ijiem li l-ġisem tal-Tagħna Marija dam fil-qabar. Nixtieq noffrihom Jeżus Ħutej biex hekk il-purċissjonijiet li jsiru ma' pajjiżna kollu hekk il-lejla hekk jalla nieħdu sehem fihom bil-qalb ikunu ta' bilħaq ifissru rridu nsiru nixbħu lil din l-Tagħna tas-sema. Nimxu warajja ifisser li nibnu ħajjitna fuqha, nkunu dejjem aktar nixbħu lilha. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Wieqfa kienet jimbikkiha l-om dejn bila fid-batija fuq salib jimtrenet ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar blunġieħ mitmuha jifet
مدباتيها فقلب وجوها لي مدوية لي فيها حسيت الأمنية